Iselmilkom, illum ħan iddiskutu l-ispazji miftuħa, tħawil ta' aktar siġar. Fil-fatt, meta isira ta' stħarriċ kemm mal-pubbliku anka ma' tfal, it-tfal meta jkellmuhom fl-iskejjel dejjem juru x-xewqa ta' aktar spazji miftuħa. U llum xtaqt niddedika intervista fuq dan is-suġġett tant importanti għaliex il-natura li jkollok iktar spazji miftuħa hija tajba wkoll għas-saħħa mentali tagħna, s-saħħa anka psikosoċjali tagħna u miegħi għandi l-kap eżekuttiv ta' Project Green, Joseph Kuxkiri. Grazzi li tajtna ftit mill-ħin tiegħek. Grazzi tal-istedina. Fil-fatt, dinha tinnota niftakar anka fi snin preċedenti wkoll, kull meta it-tfal jistaqsuhom x'jixtiequ aktar fil-lokalità tagħhom, dejjem isemmu li jkollhom aktar fejn jilagħbu, fejn jimirħu vera għaliex fil-lokalitajiet u naħseb dik kienet ukoll l-iskop ta' Project Green hija li fil-lokalitajiet tagħna l-bliet u l-irħula jkun hemm spazji aktar miftuħa, però intom għadkom ġodda milkomx imwaqfin. Però xtaqt nistaqsik f'dinja fej qegħdin aħna f'Malta l-ambjent tagħna li huwa ħafna bini, hemm ħafna kostruzzjoni għaddejja, allura biex toħloq il-bilanċ bejn l-ekonomija u l-bżonnijiet. Fej wasalna biex il-lokalitajiet ikollhom aktar spazji miftuħa. Jien pereżempju noqgħod is-Swatar sfortunatament maħnuqa bil-bini u ma tantx hemm fejn jilagħbu tfal. Fejn wasalna u x'se tagħmel Project Green f'każ illi se taqbad twaqqa' binja fejn hemm il-familji. Fiex wasalna f'dan il-proġett fejn intom naf li qegħdin taħdmu dal-programm li jissejjaħ Local Greening Program, fejn wasalna s'issa u fejn se mmorru? Ekku, naħseb ta' min isemmi li l-idea ta' Project Green kienet illi il-pajjiż jaqbad triq fej l-infrastruttura ħadra tibda ssir jiżdied l-għarfien dwarha l-ewwel ħaġa, jiżdied l-għarfien dwarha. Għax aħna meta tħares lejn l-istorja tal-pajjiż, il-pajjiż żviluppa ħafna ekonomikament, soċjalment, però wasal iż-żmien ukoll li aħna l-infrastruttura ħadra ntuha dik l-istess priorità li forsi l-infrastruttura griża jingħata. X'inhi l-infrastruttura griża huma l-toroq, il-flyovers, kif dal-aħħar 10 snin sar ħafna investiment dak li jidru infrastruttura griża. Toroq, Central Link, daw il-proġetti l-kbar se tiġi il-proġett tal-imsida. Però jisu l-pajjiż forsi ma kienx hemm għarfien biżżejjed li l-infrastruttura ħadra fil-verità għandha importanza strateġika daqskemm għandhom l-infrastruttura essenzjali oħra. Jiġifieri aħna li din ngħidu li l-infrastruttura ħadet issir essenzjali daqskemm kienet l-infrastruttura griża, daqskemm importanti li jkollok il-power grid, daqskemm importanti li jkollok id-dawlu l-ilma u l-affarijiet kollha li huma l-infrastruttura essenzjali. Allura aħna issa qegħdin f'sitwazzjoni fej bdejna dan it-traġett fej fl-urban, ġifieri f'dawk iż-żoni li huma mibnija, Project Green tidentifika opportunitajiet ġodda fej spazji li jew kienu ħejġu żviluppati li aħna noħduhom f'idejna u ndawruhom fi spazji ħodor. Anke spazji li huma tal-gvern li aħna noħduhom f'idejna jingħaddu għandna mingħand il-lens biex aħna niżviluppawhom fi spazji ħodor. Fil-fatt Project Green kemm qed waqfet issa ilha kif qatt inti fil-bidu, ġifieri aħna qegħdin fit-tielet sena tal-eżistenza tagħna. Ekku, għax waqaftu fl-2023. Għadhom babies. Għadna ġodda, eżatt. Ġifieri aħna diġà għamilna 50 proġett u f'dak l-essi li ġejjin se nagħmlu madwar 500,000 spazji għaw 500,000 metru kwadru ta' spazji ħodor ġodda. Naf li dis-sena għandkom mira ta' 20 proġett. 20 proġett, għana dis-sena. U għamiltu diġa 15. Eżatt, iva. Għana bħalissa għanna, ġveri, as we speak, għanna 15 il-sajt bħalissa tiġi sviluppata. U dawn huma per eżempju ġonna, spazji pubbliċi fil-lokalitajiet. Per eżempju, għanna proġett per eżempju Baħar iċ-Ċaq bħalissa jitlesta, għanna l-proġett tal-Fgura, District Park, dak huwa proġett ta' 40,000 metru kwadru. Ħanibdew il-proġett ta' Bormla, dik is-sajt fejn bej Bormla u l-Isla, dak hemmhekk hemm sajt ħajsir parkeġġ taħt l-art bi spazju aħdar pubbliku fuqu. U proġetti oħrajn li qegħdin invaraw. Ġaħna kif konna ġiena diġà għamilna 50 proġett. Dis-sena ħanagħmlu 20 oħra u fis-snin li ġejjin ħanagħmlu qishom prattikament medja ta' 20 proġett ġdid
U għedin tilħu mal-miri ta'kom li t-tamlu ġifri jekk tgħidu dis-sena ħatamlu 20, ħatamluhom vera l-20? Issa aħna dak huma kollha targets interni. Issa li jiġri waħda mill-isfidi li qed niffaċċjaw fil-verità illi il-fokus li hemm bħalissa fuq spazji ħodor u fuq infrastruttura ħadra huwa bla preċedent. Allura ħafna drabi l-isfidi li nsibu huwa li s-suq ikun lest illi jilqa' d-domanda tagħna. Għax għandna noħorġu madwar 20 tender fis-sena. Jiġifieri allura ħafna drabi nsibu sfidi li kull min jidħol għal proġetti tagħna mhux ikun dejjem kif taqbad tajt, il-lesti x-xogħlijiet fil-ħin. Allura aħna ovvjament dik hija sfida ewlenija li għandna, ġifieri għalkemm internament aħna organizzajna ruħna ħafna. Ħafna drabi insibu sfidi li s-suq ma kunx qed itina is-servizz forsi fuq il-livell li aħna qegħdin nistennew. Ġieli konna xi ftit ta' delays. Però mill-mod kif qegħdin naħdmu, nemmen illi wasalna illi nkunu aħna kapaċi niddelivra mal-100,000 eżem minimum fis-sena għal dak l-snin li ġejjin. U saru ħafna surveys, ġieli tkellimtu ma' tfal u ma' familji biex taraw naqra xiridu, xixtiequ aktar. Aħna fil-fatt kull proġett li nagħmlu fil-kull lokalità nagħmlu konsultazzjoni mal-lokalitajiet biex nisimgħu eżattament x'ixtiequ n-nies. Għax ma tagħmilx sens li inti timplementa proġett però ma tkunx tkellimt mal-komunità u tifhem eżattament huma x'inhuma l-bżonnijiet tagħhom jew x-xewqat. U dik nagħmluha dik hija parti mix-xogħol tagħna li nikkonsultaw mal-lokalitajiet. Proġett kbir li għandkom ġej huwa l-White Rocks. Meta se jibda u meta l-mira li jispiċċa huwa proġett massiv ma kemm il-metru kwadru, naf li għamiltu diġà konsultazzjoni. Forsi biex dawk li għadhom ma semgħux dwar x'se jiġri hemmhekk fil-White Rocks. Mela bħalissa fil-fatt bdejna diġà ix-xogħol biex aħna sal-aħħar ta' Marzu il-White Rocks niftuħ għall-pubbliku. So ġiri bħalissa għaddej xogħol ta' tindif, allura aħna qbadna l ħaġa li għamilna site audit biex naraw, għamilna safety audit biex naraw dawk iż-żoni fil-White Rocks li jistgħu jkunu siguri għan-nies biex jużawhom jew dawk l-areas li jistgħu jkunu unsafe biex tużhom. Dak ix-xogħol għamilnieh, allura bħalissa qed isir proċess fejn qed titnadda fis-sajt kollha jinġabar ħafna skart jew materjal li ntremma fil-passat. Palissa mix-xogħlijiet għaddejjin fil-fatt jekk wieħed jara anke l-mezzi l-mezzi soċjali jara x-xogħlijiet li qegħdin isiru bħalissa u għanet nittargetjaw li sal-aħħar ta' Marzu dak jinfetaħ għall-pubbliku u jista' jibda jitgawda min-nies minn issa. Dawk l-areas li ħajkunu unsafe biex ngħidu hekk li jkunu jistgħu jkunu ta' periklu ħanalquhom biex ovvjament in-nies ma. Allura dawk li ħajkunu miftuħa għall-pubbliku dak mhux ħad jiġu rranġati għax jekk jiġu rranġati. Jekk ikunu miftuħa kif se jiġu rranġati? Ekku ħajġu l-ispazji li ħajkunu available għall-pubbliku li jkunu safe għall-pubbliku. Dak se jkunu miftuħa qed nirranġawhom bħalissa biex fl-aħħar ta' Marzu ikun jista' jintuża mill-pubbliku. Però ovvjament fl-istess ħin aħna qegħdin naħdmu mal-periti tekniċi tagħna illi qegħdin naraw kif nagħmlu qed niġbru bħalissa il-feedback aħna rċevejna madwar 1000 proposta mingħand il-pubbliku fuq il-White Rocks. Għalissa qegħdin tixtarru x'qalu n-nies biex tagħmlu x'jixtiequ n-nies. Ma nimmaġina forsi se jkun hemm żoni jenna fejn jilagħbu tfal, x'inhuma l-idejat? Bħalissa tibda tara pereżempju jkollok nies minn irid areas għal picnics, minn irid areas fej tajjar il-tajra. Areas fej kollok rikjesti anka mill-areas fej kun hemm forsi partit jiġu riservati għall-arti. Tinsiex il-White Rocks għandha ċertu binjiet. Illi qed nirċievu ħafna suġġerimenti interessanti. Isma' dawk ħalluhom spazji fejn jista' jkollok l-arti, kultura, spazji fejn jistgħu jużaw. Binjiet ħajitwaqqgħu fil-White Rocks jew le? Sissa mhux dak m'hemmx il-pjan li jitwaqqgħu. Huma mhux bin iskedat dak jew jista' jitwaqqa'. Jista' jkun li partit minnhom huma skedati. Għax ilhom ċertu dak inbnew fil-bidu tas-sittinijiet hemmhekk. Jiġifieri għadu kmieni wisq, però l-idejat oriġinali sissa l-idejat tagħna huma li dak li ma jitwaqqgħux anzi jintużaw għal daw tip ta' attivitajiet. U bagħad għandek pereżempju ikun irid outdoor gyms, jien nafhom li ikun irid areas fej jista' jsir forsi ċertu tip ta' attivitajiet sportivi. Jiġifieri tibda tisma' ħafna idea. Ona bħalissa qegħdin f'dak l-istadju li nisimgħu issa dak imbagħad dak il-feedback kollu qed nirċievu qegħdin nikkonsolidawh biex imbagħad ovvjament ma' nies tekniċi naraw kif noħolqu mbagħad il-kunċett li jkun jirrifletti dak li jridu n-nies. U x'in il-mira f'moħħkom li jibda x-xogħol u jitlesta l-proġett? Proġett bħal dak jieħodlok madwar 4-5 snin biex jitlesta kompletament, jiġifieri aħna naħsbu li kemm il-White Rocks, kemm eventwalment Manuel Island, u kemm anke Fort Campbell, għax ma nitkellmu fuq proġett dak għandhom meżjament 5 snin biex jitlestew. Però
Apparti minn hekk aħna t-target tagħna wkoll f'dan 5 snin ġejjin hu illi daw il-proġetti kollha qegħdin niftħu, aħna fil-verità qegħdin niftħu spazju ħodor ma' Malta u Għawdex. L-idea tagħna dawk l-ispazji kollha mbagħad jiġu jinfdu ma' xulxin u inti il-poplu Malti se jkollu infrastruttura ħadra ma' Malta u Għawdex kif kollha tkun tkun jinfdu ma' xulxin. Interessanti. U l-inti mbagħad ħatati esperjenza ġdida bla preċedent lill-poplu li inti tista' tgawdi ċertu spazju ħodor mingħajr ma neċessarjament toqgħod tuża l-karozza jew tkun tista' timxi minn waħda l-oħra. Wasalna lejt minn l-intervista sfortunatament il-ħin jaħrab, però min irid jagħti iktar feedback lilkom jew juri x-xewqat tiegħu fejn jista' jagħmel kuntatt magħkom? Dika fil-fatt għandna l-website parksinmalta.mt. Dik hija website fej huwa isu diretturi tal-parks kollha li f'Malta u Għawdex. U hija il-website fejn inti tista' tagħti il-feedback tiegħek fuq daw il-parks nazzjonali. Jew kelli jikkuntattjana fuq projectgreen.mt, hemmhekk għandna ovvjament email address li inti tista' tikkomunika magħna jew fuq il-Facebook jew ġifieri aħna nġibu ħafna feedback minn il-pubbliku fuq ħafna affarijiet. Ġifieri hemmhekk dak huma ovvjament il-żoni fejn jistgħu jagħtina l-feedback tiegħu. Sur Kuxkieri, interessanti ħafna dak li qed lil ħin qasir ħafna, grazzi tal-ħin tiegħek. Dak kien Joseph Kuxkieri, il-kap eżekuttiv ta' Project Green. Grazzi li segwejtuna.